Residenti ta' triq Alfred Kakija Zammit u triq iċ-Ċawsli li huma toroq prinċipali fil-qalba taż-Żejtun ilhom kważi sena għaddejjin minn martirju jistennew li dawn it-toroq jitlestew. Fil-post ta' parti makkinarju parkjat u li mhux jiġi użat wieħed isib ħofor, kanali, biċċiet tal-ġebel u żrar fl-istess waqt li fil-qrib qalb dan kollu jarma l-monti bit-trapi tiru nieżel fuq il-bejja u x-xerrejja. Is-sitwazzjoni ġabet diżastru finanzjarju għal ħwienet u stabilimenti oħra matul it-toroq, hekk kif il-konsumaturi qed jevitaw li jmorru lejn iż-żona għaliex wara jkollhom iduru dawra sħiħa mar-raħal u qalb toroq dojoq biex joħorġu miż-Żejtun. Fin-naħa t'isfel quddiem il-Kappella ta' San Clement wieħed isib ukoll bandli li huma miksija b'tapit ta' trab bit-tfal li jirriskjaw li jekk joħorġu mill-bandli jispiċċaw jaqgħu għat-triq prinċipali li tinsab maqluwa u mħaffra. Konsegwenza ta' dan il-bandli l ma jintużaw għal żmien twil. Ix-xogħol tant waqab lura li saħansitra l-Ministru Ian Borg kellu jitlob lill-istazzjon tal-Partit Laburista biex jieħdulu kumment fejn jispjega kemm jinsab diżappuntat bis-sitwazzjoni kif inhi. Il-kummenti waslu wara li fuq is-sit tal-Istazzjon Nazzjonali ħarġet storja li tgħid li r-residenti u n-negozji huma mbikma. Iżda l-għada li għadda dawn il-kummenti fil-post ma nbidel xejn ħlif li wieħed isib madwar 5 ħaddiema li suppost waħedhom il-estu din it-triq kollha.